Aron Charles Zahra li kien ikkundannat għal 5 snin ħabs fuq akkużi ta' frodi se jerġa' jgħaddi ġuri wara li s-sentenza ġiet annullata fi stadju ta' appell. Zahra kien ġie akkużat li froda 5,000 euro li 3 kumpaniji tal-assigurazzjoni fl-2010 u dim il-Qorti Kriminali tal-Appell ippreseduta mill-Imħallef Consuelo Scerri Herrera intqal kif l-akkuża ta' frodi qatt ma ġiet ikkonfermata taħt ġurament mill-Prosekuzzjoni. L-Imħallef rat kif Zahra instab ħati fuq offiża li lanqas biss ġie akkużat fuqha fl-ewwel qorti u li s-sentenza kellha xi nuqqasijiet importanti. Joseph Attard ta' 42 sena ma nstabx ħati tal-li bejn l-2006 u l-2008 xaħħam uffiċjal sabiex jakkwista liċenzja tas-sewqan mingħajr ma jitlaq għat-test. Dan il-każ ġie akkużat ukoll Francis Catania bħala kompliċi iżda lanqas dan ma nstabx ħati. Il-Qorti sabet li ma kien hemm ebda evidenza li Attard kiseb il-liċenzja tas-sewqan b'mod illegali minn Catania. Fil-Qorti Catania ammetta li kien jaf lil Attard, iżda stqar li huwa biss ipproċessa t-tiġdid tal-liċenzja tat-Attard u biddel l-indirizz tad-dar. Huwa mifhum li l-imputat ħallas għat-tiġdid lil Transport Malta u mhux lil Catania.